Il-karriera u x-xogħol ta' Rose Lapira qed jitfakru f'wirja fil-librerija tal-Università ta' Malta. Il-wirja From Script to Archive: The Words of Rose Lapira tinkludi materjal li istess tat b'donazzjoni lill-Università, fosthom scripts tat-televiżjoni, kidbiet u artikli li juru l-kontribut tagħha fil-kultura Maltija. Fil-ftuħ tal-wirja tkellmu fost l-oħrajn il-prorettur tal-Università Prof. Carmen Sammut, il-professur tal-Istorja tal-Arti Charlene Vella u l-eks-studenta tagħha Francesca Balzan u ma saħqu fuq il-mod kif Lapira għenet biex l-arti Maltija tiġi dokumentata u interpretata kemm fl-akkademja kif ukoll għall-pubbliku. Rose Lapira kienet attiva wkoll fir-radju u fit-televiżjoni. Staqsejnija x'kien il-mutur tal-ħidma tagħha f'dan il-qasam. Jiena għamilt kollox b'imħabba u naħseb dak l-entużjażmu u kelli entużjażmu kbir ta' meta kont żgħira. Anke issa għandi ftit entużjażmu ma qabel kelli ħafna qsiet. U naħseb dik kienu jikkomunikaw magħha l-istudenti tiegħi. Jiena xejn kull ma ngħid li min iħobb vera s-suġġett għandu mhux bil-fors fuq l-arti, għandu jidħol fil-fond u juri l-imħabba tiegħu u l-entużjażmu tiegħu lejn dak is-suġġett. Għax dik tiskanta kemm tinfluwenza l-istudenti. L-imħabba kollox. Il-wirja tibqa' miftuħa fil-librerija tal-Università u tagħti ħarsa lejn 20 ta' snin ta' ħidma li bihom Rose Lapira għenet biex l-arti u l-kultura Maltija jaslu għand udjenzi aktar wiesa'.